60 żagħżugħ u żagħżugħa minn madwar l-Ewropa kellhom l-opportunità li jistaqsu jresqu l-ħsibijiet tagħhom lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan f'laqgħa mifruxa fuq 3 ijiem tal-Young European Socialists, Yes. Il-President tal-Young European Socialists João Albuquerque stqarr li Malta il-post ideali għall-laqgħa dan għax b'dak li nkiseb pajjiżna tiservi ta' eżempju għal partiti soċjo-demokratiċi madwar l-Ewropa li ilhom snin twal fl-oppożizzjoni. And Malta right now has been what has been done in the past 4 years. It was extremely important for all the socialist family. Thinking that a small country like Malta was able to approve in 4 years such a progressive agenda in fundamental rights like LGBT, all the legislation that was made for transgender people, and all the progressive agenda that was implemented also in the economy and the way that it put the country back on track to grow, to reduce unemployment, to bring back jobs for youth, for young people. It was extremely important for us, and it's a role model, of course, for our socialist family. Il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Erik Saliba qal li ż-żgħażagħ Ewropej qed jaraw lil pajjiżna bħala mudell ta' xi jfisser li moviment ta' progressivi moderati jingħata fiduċja ċara mill-poplu. Dawn iż-żgħażagħ qegħdin jiġu f'pajjiżna sabiex anke naqsmu l-esperjenzi tagħna, l-esperjenzi pożittivi li jagħmel dan il-gvern u sabiex nagħtu kuraġġ ukoll. Dawn ħafna minnhom ġejjin ukoll minn partiti li għaddejjin minn żminijiet diffiċli, partiti li ilhom snin twal fl-oppożizzjoni issa wkoll. U l-messaġġ li qed ngħaddu aħna huwa messaġġ ta' kuraġġ isma'. Il-Partit Laburista wkoll kellu żminijiet diffiċli tiegħu, imma minna fil-messaġġ implementajna dak li hemm minna fih u dak li proponejna u issa ġimagħtejn ilu il-poplu Malti wawċi reġa' tagħna l-fiduċja sabiex inkomplu għaddejjin b'dawn il-miżuri soċjali. Iż-żgħażagħ madwar l-Ewropa staqsew dwar x'wassal għat-tkabbir ekonomiku għal ħolqien impjiegi li jkun irreġistrat surplus kif ukoll taw ħarsa lejn id-drittijiet ċivili u diskussjonijiet li qatt iridu jibdew bħal legalizzazzjoni tal-marijuana. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal kif dak li nbena fl-aħħar 4 snin se jkompli jissaħħaħ fost oħrajn bid-diskussjoni dwar l-abbozz tal-liġi għal żwieġ indaqs. Hemm aġenda progressiva qal il-Prim Ministru dan b'referenza għal diskussjoni nazzjonali dwar il-legalizzazzjoni tal-marijuana bil-possibilità li pajjiżna jkollu sistema simili għal Kanada. Esprima wkoll sodisfazzjon għat-tkabbir ekonomiku miksub mingħajr miżura ta' awsterità kif ukoll li kien dan il-gvern li xpruna s-sem tal-mara fid-dinja tax-xogħol. Dwar dan qal li se tkun din il-leġislatura li tintroduċi il-kwota għan-nisa biex tiżdied il-vuċi tal-mara.